Alfred Vella, bidwi ta' 44 sena minn Birżebbuġa, u d-dimin qorti ammetta li kienu li spara u difen lill-kelba Star meta kienet għadha ħajja. Meta tressa u d-dimin qorti mill-pulizija, Vella ammetta wkoll l-akkużi mresqa kontr ieħor fosthom b'moħqrija tal-annimali u kaċċa legali. Alfred Vella qal li spara lil Star għaliex il-kelba li jisimha oriġinarjament kien Buttons kellha aktar minn 10 snin u kienet ċjaħet għaliex bdiet waqqas suf. Vella qal illi l-ewwel ħaffer ħofra fil-ħamrija u wara rabat lill-kelba biex sparala tir wieħed frasa bl-arma li għamel stess minn kanna tal-ilma u li hija illegali u li ġieli juża biex jispara fuq il-gamiem meta l-istaġun kien magħluq. Jirriżulta li l-kelba kienet tagħhom il-mara ta' Vella. Hija baqgħet mitfuna l madwar 14-il siegħa sakemm inħelset mill-uffiċjali tal-Animal Welfare. Alfred Vella sostna li nsab iddispjaċut b'dak li ġara u qatt ma kellu l-intenzjoni li jaħqar lil Star. Vella ngħata s-sentenza ta' 3 xhur priġunerija u immultat is-somma ta' 10,000 euro tal-ispara lill-kelba. Il-każ kien seħħ fl-14 ta' Mejju li għadda u ġab miegħu rabja kbira fost dawk kollha li għandhom għall-qalbhom l-annimali u jaħdmu bi sħiħ favur id-drittijiet tal-annimali. Kien għexieren il-filmati ta' Star li sabu posthom fuq il-mezzi tax-xandir internazzjonali u l-internet. Bil-każ iqajja mistoqsijiet serji fuq il-ħarsien ta' drittijiet tal-annimali f'pajjiżna. Wara li ngħatat il-kura, Star baqgħet ħajja tliet ġimgħat sakemm mietet minħabba komplikazzjonijiet oħra f'saħħitha. L-għada li eluf ta' persuni nġabru fix-xatta ta' ġbix jipprotestaw kontra il-moħqrija tal-annimali. Star tibqa' mfakkra fil-qlub tal-Maltin u l-Awċin għaliex hija s-simbolu tal-ġlieda kontra l-moħqrija tal-annimali.